B'investiment ta' aktar minn 4 miljun euro li huma kofinanzjati minn fondi Ewropej, għaddej ġmielu x-xogħol fuq il-bini mill-ġdid tal-breakwater ta' Buġibba, tant li aktar minn nofsu huwa lest. Il-breakwater il-ġdid li se jkun akbar minn dak li kien hemm se jinkludi l-post fejn jitrakkaw il-ferries biex jibdew joperaw il-vapuri li diġà joperaw fil-Belt Valletta, Bormla u Taslima. Żarulan tax-xogħol id-Deputat Prim Ministru, Ministru għall-Fondi Ewropej Chris Fern u l-Ministru għall-Infrastruttura Chris Bonnet. Hawnhekk intqal li dan il-proġett huwa xhieda tal-impenn qawwi tal-Gvern lejn titjib fl-aċċessibilità u l-vijabilità tat-trasport pubbliku marittimu bħala alternattiva minflok it-trasport bil-karozzi. Id-Deputat Prim Ministru tenna dwar l-importanza tal-proġetti favur l-ambjent u l-impatt pożittiv tagħhom fuq il-kwalità tal-arja tal-Maltin u l-Awċin. Daħħa joffri aktar għażla, aktar alternattivi l-ċittadini residenti Maltin kif ukoll it-turisti biex jużaw trasport pubbliku minflok il-karozza privata tagħha u bekk inkomplu nħarsu anke l-kwalità tal-arja li hija tajba l-ambjent ma fuq kollox tajba għas-saħħa tagħna u għas-saħħa ta' wliedna. Il-Ministru Bonnet spjega kif l-investiment fl-infrastruttura marittima bħal breakwaters u l-mollijiet huwa imperattiv għat trasport bil-baħar f'pajjiżna kemm għall konnettività ta' ċittadini Maltin kif ukoll għall-influss ta' turisti li jiffrekwentaw din iż-żona. Għalhekk wara l-suċċessi li kellna kemm bil-ferri ta' bej il-Belt u l-Kottonera u l-Belt u Taslima, qegħdin noħolqu dan il-breakwater li se jkun fih il-ferry landing tiegħu wkoll biex nippruvaw nespandu l-idea tal-ferries tagħna.